tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għall-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Issa li żmien il-Mart beda jolli rasu, għażilna li nitkellmu ftit dwar espressjoni u kelma li faċilment nistgħu norbtuhom mat-tema tas-saħħa tal-bniedem u l-Mart. Fl-ewwel parti tal-programm, William Zammit se jkellimna dwar l-espressjoni bħat-tiġiġ tal-furmarija, waqt li fit-tieni parti tal-programm Mark Vella se jkellimna dwar il-kelma fintusa. Ma l-ewwel daqqatajn, jekk qatt ma smajtuha, jirnexxielkom tiddeċifraw xi tfisser il-kelma furmarija kif se nisimgħu dalwaqt. Din il-kelma hija korruzzjoni ta' kelma itwal li l-Maltin rawa twila u ddeċidew li jqassruha biex ikunu jistgħu ilisnuha aħjar. Dal-fenomenu komuni ħafna fil-sienna, speċjalment fi żmien meta l-Maltin ta' dari b'livell baxx ta' edukazzjoni ma kinux daqshekk kompatibbli ma' kliem twil u tqil, u allura kienu jaqilbuh kif kien jidrilhom huma. U s-sabiħa tafu x'inhi? Li kliem bħal dan jispiċċa jindara, jintuża u jsib triqtu fil-lingwa daqs li kieku ma jkun hemm ebda żball fih. Għalissa imma se nħallukom ftit bil-kurżità u niskopru aktar dwar it-tifsira dwar l-etimoloġija tal-kelma fintusa minn hawn ftit ieħor. Bħalma nħobbu nagħmlu fil-programm etimoloġija, ma jistax jonqos li llum ukoll naqsmu magħkom xi espressjonijiet marbutin mal-Mart. Minħabba li l-Mart nassoċjaw ma' djufija jew ma' xi nuqqas, spiss nispiċċaw nagħmlu konnessjoni ma' dan il-fatt. Tisma' lil min jgħid li għal dak it-tali in-nisa huma l-marda tiegħu. Jiġifieri ma jkunx jista' jara mara li ma jkunx irid iħares u forsi jiffantasizza dwarha wkoll. Ngħidu wkoll li kulħadd b'xi marda, jiġifieri kulħadd għandu djufijiet tiegħu b'mod aktar intens. Anke jekk qed nitkellmu fuq il-politika, tisma' lil min jgħid li aġir skorrett. Ngħidu aħna l-korruzzjoni jew il-klijenteliżmu saru l-akbar marda tal-pajjiż. Meta din il-marda metaforika mbagħad tkompli tintensifika, ngħidu li l-marda daħlet il-ġewwa u la tkun infiltrat, mhux faċli ssib fejqana liha. Żgur li smajna wkoll li djoma marit mejjet, għal xi ħadd li jkun ma jiflaħx sew u bilkemm ikun jiflaħ iqum minn sottu. Tifsira oħra mifruxa fuq fomna marbuta mal-idea tal-Mart hija meta wieħed iqabbi żomlok u ma tkunx tifilħu aktar. F'dan il-każ ngħidu li jkun mardek tisimgħu jredden jew ikun mardek tisimgħu jiftaħar. Ħaniqfu ftit hawn issa u morru nisimgħu l-ewwel rokna tal-programm u niskopru ftit daw it-tiġiġ tal-furmarija għal xi qed jirreferu. L-espressjoni it-tiġiġ tal-furmarija biex naturalment wieħed jifhem eżatt fuq qed nitħaddu hawnhekk il-kelma ċavetta nsejħilha hekk hija appuntu il-furmarija. X'kienet il-furmarija? Il-furmarija mixejn ħlief taqsira ta' binja importanti f'Malta, ta' istituzzjoni importanti f'Malta li kienet is-Sakra Infermerija. Sagra Infermerija, f'infermerija huwa l-isptar, Sagra il għaliex kien l-isptar tal-Ordni ta' San Ġwan. Ma ninsewx, il-kavallieri bdew bħala ordni ospidalier. Żmien wara saru ordni ospidalier u militari, imma il-funzjoni oriġinali tagħhom kienet l-isptar. Allura qegħdin fl-art imqazza, għandhom l-isptar fejn jilqgħu l-pellegrini, fejn jħlusib il-morda, etc. Kull fejn marru wara l-art imqazza, jekk kienu Rodi, jekk kienu Malta, waħda mill-ewwel affarijiet li kienu jagħmlu kien appuntu illi jistabilixxu l-isptar. Huma r-rwol oriġinali tagħhom qatt ma nsewh. Malta allura għandek l-infermerija tal-ordni il-Birgu, illi meta mbattelqu mill-Birgu sar monasteru. Meta bdiet il-Belt Valletta mbagħad għandek wieħed mill-iktar binijiet impressjonanti, appuntu s-Sagra Infermerija, bini enormi fi żmienu kienet meqjusa bħala waħda mill-itwal swali li kellek fl-Ewropa. Sptar famuż, sptar impressjonanti, sptar magħruf għall-kura tiegħu, għall-kumdità tiegħu, etc. Kif jitlu l-annimali, issa kif jitlu it-tiġiġ f'din l-espressjoni partikolari. Naturalment, jekk inti għandek sptar, inti għandek il-pazjenti, qed nitkellmu fuq sptar kbir, sptar ta' mijiet ta' pazjenti ta' kull klassi soċjali. Jiġifieri inti kellek il-pjan is-sotterran għall-iskjavi, l-aħjar partijiet tal-isptar għall-kavallieri, partijiet oħrajn
għal Maltin jew barranin illi jkunu Malta bżonn ta' sptar. Jiġifieri l-isptar kien jilqa' lil kulħadd ħanajdu hekk fejn jitlu l-irġiel għax imbagħad għan-nisa kellek sptar ieħor il-każetta kien ngħidulu. Imma fejn jitlu l-irġiel allura għandek kull strata soċjali. Naturalment għandek istituzzjoni kbira, istituzzjoni ta' mijiet ta' nies, dan nies trid magħhom. L-annimali dak iż-żmien l-ikel kien ħafna iktar kif taqbad tajt, ħafna iktar forsi naturali milli niklu illum meta niklu tiġiġa immorru il-ħanut nixtruha friżata, ġieli noħdu għad-dar nħalluha friżata, mbagħad wara żmien eċċetera. Dak iż-żmien le. Ġifieri dak iż-żmien binja istituzzjoni kbira bħalma kienet is-Sagra Infermerija kien ikollha areas fiha fejn appuntu jinżammu dawn l-annimali illi mbagħad jinqatlu biex jiġu mitmuha il-pazjenti. Fosthom it-tiġira dejjem kienet meqjusa bħala ikel tajjeb, ikel sustanzjuż, speċjalment fejn jitlu pazjenti fl-isptar, u allura għandek daw it-tiġiġ fil-furmarija kif qassarni aħna l-Maltin minn Sagra Infermerija qassarnija għall-furmarija u bdejna napplikawha għal prattikament kull sptar li beda jiftaħ wara s-Sagra Infermerija mbagħad. Allura inti għandek it-tiġiġ tal-furmarija, dal-povri kreaturi illi qegħdin hemmhekk jistennew sakemm tasal is-sija tagħhom biex jinqatlu u jissajru għall-pazjenti. Jiġri il-bniedem illi jisma' għandek issa x-xabla mdendla fuq rasek inti, aħjar tlesti ruħek illa li xid-daqqa tiegħek probabbilment mhux se ddum ma tasal bħat-tiġiġa tal-furmarija. Għalissa qiegħda tgawdi, għalissa qiegħda ħajja, għalissa qed jitimgħuha fi ftit żmien ieħor minflok it-tiġiġa tiġi mitmuha, it-tiġiġa appuntu se ssir ikel għall-pazjenti illi jkun hemm appuntu fis-Sagra Infermerija fil-furmarija. U wara li smajna l-kelma furmarija, miexejn ħlif korruzzjoni ta' Sagra Infermerija, issa wasal il-mument li nitkellmu fuq kelma oħra assoċjata mal-mart. Din hija l-kelma fintusa. Illum għajladna nafu xi tfisser il-kelma fintusa għaliex il-poplu Malti mhux biss ma baqax daqstant superstizzjuż, imma wkoll eduka lilu nnifsu u skopra li ċerti tradizzjonijiet aktar kienu bbażati fuq is-superstizzjoni milli fuq ix-xjenza. Għal min qatt ma sema b'din il-kelma, il-fintusa kienet tip ta' tazza msaħħna minn ġewwa li teħel mal-parti tal-ġisem li fija jkollok xi mart. Ngħidu aħna fuq id-dar, fuq iż-żaq jew fuq id-drieħ. U hekk kif din it-tazza teħel mal-ġisem, l-arja ta' ġofija toħroġ ftit il-barra u l-ġilda tinġibed lejn it-tazza. B'hekk, b'mod superstizzjuż kienu jemmnu li l-mart ikun qed jinġibed u jinħareġ il-barra mill-ġisem. Ommijietna u missirijietna kienu jużaw il-fintusa għal diversi mart, bl-aktar popolari kienu għal meta xi ħadd jaqbdu rieħ jew inkella jkollu xi wġieħ fil-muskoli. Fil-Malti, flimkien mal-espressjonijiet idiomatiċi, insibu wkoll il-qwiel marbutin mal-mart u mas-saħħa tal-bniedem. M'għandniex ngħidu għal niesna il-fintusa mhux dejjem kienet taħdem, u allura kien ikollhom jirrikorru għal it-tabib biex ifejjaqhom mill-marda tagħhom. It-tabib miskien laqqata fil-qwiel tagħna kemm għax jieħu bil-għoli, kif ukoll għax nassoċjawh mal-mart. Għaw l-ħelu li nistgħu nsemmu u aħjar tħallas lil furnar milli lit-tabib, jiġifieri ikun aħjar għal pazjent li jonfoq flusu fl-ikel milli biex imur għand it-tabib. It-tabib jerġa' jissemma fil-qawl aħjar bla ptit inkella bit-tabib. Dan ifisser li meta aħna nkunu f'saħħitna u bla inkwiet hemm ċans inkunu f'aptitna. Varjant ta' dan il-qawl huwa aħjar f'aptitek inkella b'tabibek. Minkejja l-kontribuzzjoni tat-tabib, fejn jidħol mart dejjem irridu nagħtu żmien biex infiequ. Dan il-fattur huwa rifless tajjeb ħafna fil-qwiel. Il-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Jiġifieri l-bniedem malajr jimrat imma jdum biex jerġa' jikseb saħħtu lura. Ngħidu wkoll li s-saħħa tkun taf kemm tiswa meta titlifa. Jiġifieri il-bniedem għandu jibżal saħħtu għax qed jasal mument meta titilqu. L-aħħar qawl li nixtiequ naqsmu magħkom għallum huwa mart il-kobor m'hemmx duwa għalih. Dal-qawl jiġbdilna ftit l-attenzjoni li minkejja l-isforzi li wieħed jista' jagħmel ix-xjuħija ma titfejjaq b'xejn. Imxu nisimgħu l-aħħar rokna tal-programm tal-lum u naraw Mark Vella x'għandu x'jgħidilna. Fintuża kelma interessanti ħafna għaliex hija kelma li ftit li xejn użaw. Naħseb jiena ftit nisimgħu użata. Immija ħaġa li għadna nsibuha fil-ħajja tal-lum, speċjalment fil-mediċina Ċiniża.
Fintuża l-ewwel qed hija sucker bl-Ingliż, ġifieri xi ħaġa li tiġbed l-arja. U fil-mediċina Ċiniża kemm il-darba fl-akupuntura pereżempju jitfgħulek isu tazza bil-maqlub li biha suppost dit-tazza teħillek mal-ġilda u tiġbidlek dak li konna ngħidu fl-antik ir-riħ li jkollok, jiġifieri l-kundizzjoni li jkollok tiġbidilek. Kemm il-darba kienet tkun tazza bħalli tkun saħħna imwaħla mal-ġilda u dina tiġbidlek saker terdalek u tneħħilek il-marda li jkollok. U n-nisel tagħha fintuża ġej l-ewwel nett mill-idea ta' vento, riħ. Sewwa? U bit-Taljan hija ventosa. Sewwa anki is-saker hija ventosa. Xi dan għandek riħ bħalli kieku li jiġbidlek u jixroblok. Dina kienet tintuża anki fil-mediċina tradizzjonali Maltija, ġifieri meta ngħidu Ċiniża, Maltija dawn għandhom x'jaqsmu mal-mediċina tradizzjonali, tintuża biex tiġbidlek il-mart minn fuqek u jien naħseb ukoll tista' tkun kelma alternattiva anke għal meta nużaw saker bl-Ingliż meta jkollok dak l-apparat, dak l-oġġett li inti twaħħal u jibqa' mwaħħal ma' superfiċi, ma' ħajt pereżempju jew ma' wiċċ partikolari qed jagħmel il-funzjoni tal-fintuża. Anki bl-Ingliż għandek il-kelma ventouse li b'xi mod jew ieħor hija mill-istess oriġini. Ġifieri il-fintuża hija kelma antika ħafna li m'għadix tintuża iżda għandha l-potenzjal ukoll li tiddeskrivi kunċett modern, kunċett tekniku iktar modern u li dil-kelma tista' faċilment terġa' tieħu l-ħajja. Jintasbu